L-ekonomisti b'reazzjonijiet pożittivi għad bassir maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea dwar l-ekonomija Maltija. Il-Winter Forecast juri li Malta għandha l-ikbar rata ta' tkabbir fis-suq tax-xogħol u tieqa fost il-pajjiżi bl-inqas rata ta' qatt. Il-Kummissjoni Ewropea tajt ukoll li d-deficit ta' Malta huwa taħt kontroll, filwaqt li pajjiżna għandu fost l-iktar ekonomiji b'saħħithom. One News ħal-kummenti tal-ekonomista Carm Farrugia li sostna li sodisfazzjon akbar mill-li tagħna l-Unjoni Ewropea it-tlieta mhuwiex possibbli. Qal li mhux biss l-ekonomija sejra tajjeb imma qiegħda pass il qudiem sew fit-tnaqqis tad-deficit. Dak li kellna aħna tatna ċans illi wassluh sal-aħħar ta' dis-sena li qegħdin fiha, irnexxielna iwassluh sal-aħħar tas-sena li għadiet. Dan huwa sodisfazzjon kbir għal kull ekonomista li ħares lejn ix-xena lokali. L-ekonomista Gordon Cordina wkoll star li r-rapport qed jagħti stampa aktar ottimista l-ekonomija Maltija. Dwar id-deficit ta' 3.3% li meta mqabbel mal-prodott gross domestiku fl-2013 se jkun niżel għal 3%, Gordon Cordina qal li rridu niftakru fl-importanza tal-kompetittività u li nkabbru l-esportazzjoni. Tkabbir mistenni ikun aħjar għas-sena li ġejja, anke minħabba li ħajkonna tkabbir fil-konsum, speċjalment fl-ekonomija Maltija, u hawnhekk tidħol l-importanza wkoll tal-konfidenza tal-konsumaturi, proġetti li ħankunu qegħdin nistennew u li tkompli tikber ir-rata li bija qed jiġi kreat ix-xogħol. Għaldaqstant dan it-tbassir jikkonferma li l-Gvern kiseb tibdil ekonomiku u jista' jħares il-qudiem lejn suċċess kontinwu.